ħanġu il-missibt qegħdin il-market ta' Dejbos. Kull video naħseb issa qed li kuna rqasit niġu l-market u wetkom li xi darba fl-ewwel video qed li ħanġu nurikom il-market u llum iddeċidejt li nagħmlu tour tal-market ta' Dejbos. Ħanduqu ħafna affarijiet, ħanixxu ħafna affarijiet u ħanurukom naqra l-stands li jkun hawn. Okay, so l-ewwel stand li ħammorru hija l-bakery stand li ġiet featured diġà video minnhom. Għanna ħafna ġuħ, so ħanażu dik l-ewwel ħanieħdu xi ħaġa minn hemm għax qed nagħmel breakfast u ħanurikom naqra selection ħanażlu llum. ċabatta għal-lejla ħanamlu ħafna selection ta' ikel li ħaniksu minna. Issa l-breakfast ġibna. Issa daw, ġibna raw kif ħaniklu kollox, so bejħietna. Ham and cheese croissant, di jgħidula appell flatten u ovvjament kanna ġibu ħada cinnamoni, so ġibna di cinnamon swirl. Mela, ħanibdew bis-savory. Staħseb il-rating tijak. Ednilhom isaħnuha, għax tista' tgħidlhom isaħnu lilek. Għana għandu qajjera. Tajba. Ndoli nhu croissant sweetie. Ma di tajba. Tajba ħafna. Next, tal-apple jew tas-cinnamon? Da ġibni nieta. Tas-cinnamon. Cinnamon, alright. Jina qastiki. Tajba. Oh my god. Qatt ma ħadni għadi. U jina big fan ta' cinnamon. Nallu. Tajba. Fakkarni fil-dak ta' sliema. Ta' cinnamon, Ija, s-soltu peressi tkun swirl, jina Nikola naqta biċċa minn kull waħda ma stajċ. Tajba. Tuħod lix tan-nofs, għax tan-nofs tijeb biċċa. Veri ta' trufi. Ok, tajjeb. Laf ħawet li mux ħaniklu kollox u nħidu biċċa biċċa ma. Mustajbin? Tal-aħħar eja, l-lepil. Ej. Jena nħu basta xina hobbu li. Zgur li zabbu li kalna, ma tibżax. Buħajin. Intu għadni eja. Top. Għana hu għed moħra xie. Tarf dotti. Gidma, ta' gidma. Nallu men. Wis. Kull darba li mordu l-stand. Qatt ma nkunu nafu x'ħan jieħdu, għax tant kemm ikun hemm affarijiet. U llum dik tas-cinnamon qatt ma ħadnija, so ħadna xi ħaġa ġdida. Il-ham and cheese croissant qatt ma ħadnija, qas diġi li ħadni għammalna ħafna ma nieħduha. Imma Ija, u sħan, u tijab ovvjament. L-imkienet il-favorita tijak? Ankajra. Mela, issa ovvjament mux ħaniklu lunch minn issa xadhom xil 10:30 u ovvjament we're very full mill-affarijiet li xejna mal-bakery. Imma issa ħanaddu nixtru naqra ħaxix għax frott ma nix bżonn biex niklu ġimgħa li ġejja. Għax xtrajni, Urijom. Urijom? Xtrajt xi affarijiet biex nagħmel dish partikolari dil-ġimgħa taraw fil-video li jmiss. Ħint. Issa ħanduru tal-ġabon kollha. U nażlu noqogħdu naqru minn kull wieħed biex nażlu ġabon. Issa s-soltu aħna dejjem nixtru ġabon għan-nies biex nedhom lura magħna qatt ma nixtru għalina minn hawn dejjem mis-supermarket nixtru. Then you'll have lolled cheese, so probably jekk nixtru.
ħanieħdu mela. Vorstja Project. Qatt ma ngħidha tajjeb kull darba li nordnar ħarsu lejja jgħidu li tipo pratikament qisu ma biċċa ħobb b'taħlita tas-sausage ġo fiha jagħmlula ħafna herbs u hekk. U di typical of North Brabant, so ma taraw Brabant jew mhux kif tgħidha ifisser li minn dal-province. ħanaqs minn nofsa taraw x'inhu. Sal-market ma jkunx hawn ikel biss, ikun hawn ukoll eżempju daw ibieħu affarijiet tal-ħjata u hekk, ikun hawn ukoll tad-drab. U jkun hawn ukoll ovvjament Maltese style tal-ħwejjeġ u ġuli li hekk. Lol, very funny, għadhom kif jiġi jisaqsuni għalli qed niffilmja l-istands u kelli nqanspjegalhom. Nuhu video għall-bib tiegħi. Very awesome colors. Okay, mela ġibna xi ħaġa minn tal-ħut da li nħobbu nġibu minnu. Ġibna kibling, ġibna di might not be everyone's cup of tea, ma ġibna herring li pratikament hija raw fish imma ovvjament għamlu raxara biex ma tikola bil-basal u pickles. Buon appetit, ħanibda bil-herring. Il-sos tajba, sos ġibna garlic sos li bil-Dutch jgħidulu knofluk. Issa, mandatory li nagħla il-tour bil-inħu Stroopwafel. Dejjem ikollu naqqa żgħira ta' kju. Hits the spot. Stroopwafel friska, għastibla ma dawk jkunu fil-pakketti. Vera? Ok, so wasalna d-dar issa. U għet ħanurikom naqra xi xtajna mill-market. Di diġa u rejtilkom l-ewwel imma ġibna ċabatta tal-bżar il-melħ minn dik il-bakery. Mbagħad morna nixtru l-frott u l-ħaxix, xajna 12 eggs mill-market stand, xtrajt karfus, arbali, ħjara, pumpkin żgħira, kull ma kienet di €1 u pastajda. Mbagħad morna nixtru dak il-ġobon. Ħanħidu fil-lejla wkoll mbagħad nurikom ġaduqnieh u vera tajjeb. Xtrajt il-bukett fjuri, dal-bukett kien €10. Xtrajna 5 spicy u zabuċ, għaw żewġ tipi mill-jum f'kontejner waħda għax biex ma naħlux. U eħek xi l-aħħar ħaġa ħa nifresh id-dvalja li xtrajt il-bieraħ mort second hand store li għataw hekk viċin taw u rajt id-dvalja u kontilni ħafna nfittex dvalja checked għal dan iż-żmien hekk tkun sabiħa u naħseb anke l-miliet tmur forsi mbagħad inżejna naqab b'affarijiet tal-miliet. Kull ma kienet qasa temnu $2.50. U meta bdejt nfittex minn H&M Home, Zara Home, xi ħwienet oħra li jeżistu hawnhekk, dvalji kienu kollha fuq €20-30. U jiena
Ma nistax niġġustif, konu fuq 20-30 euro fuq dvalja. U ma l-rajdi 50. Bomba. Nisbalazza. Tada! Vera għaġbuni, kelli naqsmu f'żewġ vażuni għax kien hemm foliage ukoll u kelli nħiftis minnu għax ma għadulix dal-vażun u kontx naf li wisq żgħir ma kakkarġ sew imma this is my table. To be fair naqra twila ta' di issa nkebbiba naqa' u nagħmilha xi żewġ labar. Imma l-mejda tikber, ġifieri kieku tikber tiġi eżatt perfetta so jekk ikollna aktar guests u hekk. Very happy with it. Meħe issa nieħu il-kafe u nlesti l-straw waffle għax ma kiltux kollha. U naħseb nkellimkom il-lejla. Il-lejla nagħmel Annibals bl-affarijiet li xtrajna u ntukom ir-review ta' jekk mhix tajbin dak il-ħin. So nkellimkom daqt. Għamilt il-platter. I mean, xej speċjali ta' u il-plating seta' kien aħjar. Ħanaraw film, ħanaraw Venom l-ewwel wieħed għaliex 3 weeks oħra ħajoħroġ l-aħħar Venom u jien qatt ma rajthom. So ħamur narawh qabel irid naraw l-ewwel wieħed u t-tieni wieħed. Meħe ħanduquhom u ntukom Daniel qed isib il-film. Ħajsib il-film u nduquhom u ntuhom rating. Ejja x'ħanieħdu l-ewwel. Issa ma kellhomx żebbuġ mimlier, dan jeżebbuġ mimlier. Dak tal-ismart, dak ħadd ma jittoppja dak iż-żebbuġ. Beribel. Mubel, ma tajjeb. Ma ħajja. Daw żgħar. Aktar soft. Tajbin daw. Tal-garlic u ġibnihom. Preferihom hekk jien. Da veri tintom il-garlic. Daw tjeb. Ma diġà loqni, għandna kullu tajba. Perfetta. Texture taħħe. Jibsna ma mhux jibsa ħafna. Beans. Tajjeb. Spicy veru. Ma tantx spicy. Jienu nħossuna. Nduq ċabatta. Issa ċabatta xwejta minn tira biż-żejt. U feta aktar naqamel u bżar. Għamil li cheers. Sorry. Għamil cheers. Cheers. Ma insomma, dak kien il-video ħanalquha ma nafx kemm ġi twil b'kollox, ġifieri ma nafx ġiex twil bħal videos l-oħra jew ġi qasir. Imma nispera li ħadd gost taraw it-tour, tinsewx tagħmlu like u subscribe. Jekk titħollu xi comment. Narakom il-ġimgħa d-dieħla. Bye! Għaxiex ħares li għajnija waqt li għamil cheers.